ħafna mill-persuni li ġew hawnhekk jgħidu sma' Redentur misli qalbi. Għax kif tħares leħ dak il-wiċċ, dik l-għajnejn li tidħol fil-qalb tiegħek tħossu qed imislek qalbek u jfejqek. Il-vara mirakoluża tar-Redentur tal-Isla saret fl-1742 mill-artist Saverio Laferla. Sallum il-ġurnata tiġbed leha devozzjoni kbira. Il-kisra fajnejn Ġesu mkexkex bluġieħ u dbatija tal-ewda merfuwa fuq spalleħ tnissel fil-qlub tal-Maltin it-tama li jduru leħ fil-mumenti diffiċli tagħhom. Kiġu ħafna persuni bil-mart tagħhom u bil-petizzjonijiet tagħhom li jkunu minn għaddej minn żmien diffiċli, minn għaddej minn momenti ibsin, imma jkun hawn ħafna wkoll li jiġu li jirringrazzjaw għax ikunu jew qalaw xi wegħda. Allura jaqdu id-batija tar-Redentur ma' d-batija tagħhom. L-Arċiprid tal-Isla Dun Robin Camilleri qal li din hija ġimgħa impenjattiva l-Bażilika Kolleġġata u Santwarju ta' Marija Bambina fl-Isla. Mit-tnejn sal-ħamis il-Bażilika tkun miftuħa mill-4:15 ta' wara nofsinhar sa nofs il-lejl bistedina l-insara biex iżuru dan is-santwarju joffru talb tagħhom u jisimgħu il-kelma tal-mistiedna speċjali illi se jitkellmu dwar it-tema tat-tama fil-kotba mqazza u fil-kitbiet ta' missirijiet il-Knisja Ġesu Redentur bħala l-uniku tama f'mumenti ta' kriżi u t-tama fit-talim nisrani. Fil-fatt l-Arċidjoċesi ta' Malta iddedikat din il-ġimgħa bħala il-ġublew ta' tbatija. Ir-Redentur li tabbam bid-nubit kollha tal-poplu tal-umanità kollha biex aħna ikonna l-fidwa, ikonna s-salvazzjoni. Il-ġimgħa ġurnata speċjali dedikata lil Ġesu Redentur bil-vara tiegħu tinħareġ f'pellegrinaġġ nazzjonali djoċesan immexxi mill-Arċisqof Charles J. Xikluna u wara konċelebrazzjoni fil-Bażilika tal-Isla.